Mit-tnejn, ir-reality show Hazard se jkun qed jirritorna b'avventura ġdida fuq One. Din hija l-10 edizzjoni ta' dan il-programm mimli avventuri u li fih il-parteċipanti jimxu kilometri kbar ta' vjaġġar madwar id-dinja. Il-parteċipanti li jitlu għal din l-avventura jgħixu l-bot mill-kumdità u jgħaddu numru ta' ġimgħat mingħajr flus u ħelu fil-waqt li l-ikel u x-xorb ukoll ikun limitat. Sfida oħra li għaddu minna l-parteċipanti hija li fl-ebda ħin waqt din l-avventura ma jkollhom kuntatt mal-familjari tagħhom. Kru ta' dan l-istazzjon tkellem għed mill-produtturi ta' dan il-programm fejn bħal edizzjonijiet preċedenti din is-sena Hazard għażel destinazzjoni mill-isbaħ u ser jieħu lill-parteċipanti fl-isbaħ postijiet ta' din id-destinazzjoni. Minna l-itnej li se jiġri bażikament il-telespettaturi ser jaqtaw il-kurzità tad-destinazzjoni għax xi ħaġa li minn sena l-oħra t-telespettaturi dejjem jistennew li ser jiġri l-parteċipanti ħiltaqgħu flimkien, jaqtaw id-destinazzjoni, jaslu fil-pajjiż, tibda l-ewwel sfida u minn hemmhekk anke jibdew daqsxejn dik l-interaction il-parteċipanti bejniethom jibdew anke joħorġu l-karattri. Hazard jixandar kull nhar ta' tnejn fit-8 u nofs u 5 ta' filgħaxija fuq One.